L-ebda apoloġija mill-Prim Ministru Robert Abela lid-Deputat Nazzjonalista Toni Bezzina wara li l-Pulizija kkonkludiet li m'hemm l-ebda każ xi jitressaq kontra d-Deputat Nazzjonalista u għalhekk m'hemmx lok għall-ebda akkuża fil-konfront tiegħu. Fuq ir-radju tal-Partit Laburista, Abela ma għamel l-ebda referenza għal fatt li l-Pulizija spjegat li dan il-każ hu kompletament magħluq. Dan kontra kull tentattiv tal-Partit Laburista u tal-midja tiegħu biex jattakkaw il-kredibilità ta' Bezzina u tal-Partit Nazzjonalista. Sa dan it-tant Robert Abela ma semma xejn lanqas dwar il-fatt li l-Pulizija mistennija tinvestiga lil Ministru Abela kompliċità fl-attentat ta' serqa mill-kwartieri tal-Bank HSBC li kien seħħ 11-il sen ilu. Iskiet tal-Prim Ministru dwar dan il-każ u oħrajn qed iħasseb lil ħafna dwar għaliex Abela qed jibqa' bidejh marbutin jew x'qed iżommu milli jieħu pożizzjoni ċara wara dawn l-aħħar żviluppi.